Fondazzjoni Satar, Servizzi u Korsijiet, l-ewwel parti. Jekk inti edukatur, ġenitur, student jew tħobb l-edukazzjoni u t-tagħlim, tista' tirreġistra ma' Fondazzjoni Satar biex ikollok aċċess għas-servizzi kollha tal-Fondazzjoni. Ir-reġistrazzjoni hi b'xejn. Biex tirreġistra, żur is-sit satar.org.mt jew installa l-app tas-Satar. Ejja naraw kemm hu faċli biex tirreġistra. Kif iżżur is-sit satar.org.mt, titla l-paġna ta' Fondazzjoni Satar. Titla wkoll notifika sabiex tkun tista' tinstalla l-app tas-Satar. Nitkellmu dwar l-app fil-filmat li ġej. Tista' tagħżel li tara s-sit bil-Malti jew bl-Ingliż billi tibdel il-lingwa bil-menu ta' fuq net. F'dan il-filmat ser inkunu qed insegwu l-verżjoni bil-Malti. Ħdejn il-buttuna tal-lingwa, issib ukoll buttuna imsejħa Login. Jekk inti diġà rreġistrat ma' Fondazzjoni Satar, tista' timla l-username u l-password tiegħek. Jekk insejt il-password jew għadek m'intix rreġistrat, trid tikklikkja fuq il-links li hemm fl-istess paġna. Meta tikklikkja fuq il-link għadek mhux reġistrat, tintalab li timla d-dettalji tiegħek, inkluża l-password li trid toħloq sabiex taċċessa is-servizzi ta' Fondazzjoni Satar. Ħu ħsieb li żżomm il-password miktuba x'imkien biex tkun tista' tuża kull meta tkun trid taċċessa s-sit ta' Fondazzjoni Satar. Kif tlesti u tikklikkja fuq il-buttuna Irreġistra, tkun tista' taċċessa s-sit kollu ta' Fondazzjoni Satar, kif ukoll is-servizzi kollha offruti lill-membri. Ejja nagħtu ħarsa lejn il-menu li jinsab fis-sit. Is-sezzjoni Dwarna tinkludi informazzjoni dwar il-Fondazzjoni, l-għanijiet tagħha, l-istatut u l-istruttura. Is-sezzjoni Kuntatt tinkludi informazzjoni dwar l-uffiċċji f'Malta u f'Għawdex, l-indirizz elettroniku, in-numru tat-telefon, kif ukoll formola biex tkun tista' tikkuntattja l-Fondazzjoni. Fis-sezzjoni Ħanut, issib il-pubblikazzjonijiet u s-servizzi kollha ta' Fondazzjoni Satar li jistgħu jinxtraw mill-istess sit. Dawn jistgħu jitqasmu skont il-kategorija billi tikklikkja fuq il-link imsejħa Filtru fl-istess sit. Biex tixtri xi prodott jew servizz tal-Fondazzjoni, trid tikklikkja fuq il-buttuna Żid max-xirja. Il-prodotti u s-servizzi fil-ħanut jiġu aġġornati kontinwament. Għalissa se naqbżu s-sezzjoni Korsijiet li niġu għaliha dalwaqt. Fis-sezzjoni Aħbarijiet insibu l-arkivji tal-aħbarijiet tal-Fondazzjoni u l-aħbarijiet tal-iskejjel. L-aħbarijiet l-aktar riċenti jinstabu fil-paġna ewlenija kif taċċessa s-sit. Fis-sezzjoni Satar 2024-2025 issib l-edizzjonijiet kollha tal-magażin Satar ta' din is-sena skolastika. Dawn huma kollha aċċessibbli għall-membri ta' Fondazzjoni Satar u jinkludu wkoll animazzjonijiet, siltiet moqrija. Kien hemm tifel jixtieq jitkellem imma ma kellux ma' min. U paġni bl-attivitajiet. Fis-sezzjoni Satar FM insibu l-programmi kollha imtella mill-Fondazzjoni Satar fuq ir-radju u dawn huma kollha aċċessibbli permezz tal-filmati fl-istess sit. Eżis semmija ta' RTK 103 lura għal programm Satar FM skeda ġdida din id-darba se nibdew mill-bidu se nibdew minn Ottubru. Fis-sezzjoni Żona tal-Membri insibu l-edizzjonijiet kollha tal-magażin Satar li ħarġu mill-1971 sal-lum. Dawn huma miġbura skont is-snin meta ġew ippubblikati. Insibu wkoll siltiet moqrija mis-Satar ta' snin li għaddew. Ħawwilt ġellewża, pożija tiegħi Treverzara. Ħawwilt ġellewża ħdejn l-inselati u kibret siġra tal-ġelati. Ngħaddu għalhekk għall-aħħar waħda mis-sezzjonijiet li nsibu fis-sit ta' Fondazzjoni Satar. Dan hu servizz ġdid li qed jingħata mill-Fondazzjoni Satar. Fis-sezzjoni Korsijiet insibu lista ta' korsijiet li qed toffri l-Fondazzjoni Satar
għal kull min interessat. Il-korsijiet ivarjaw mill-użu ta' drama fl-edukazzjoni, il-Malti għal barranin, għajnuna lil ġenituri biex jgħinu lil ulidhom fl-iskola, il-mindfulness u l-benesseri, l-intelligenza artifiċjali u d-diversità fil-kuntest edukattiv fost l-oħrajn. U maħsub ukoll li Fondazzjoni Satar ittella korsijiet ma' qdiet volontarji oħra sabiex twessa l-għażla tal-korsijiet u l-ħidma ma' qdiet oħra. Iżda sabiex tkun taf aktar dwar dan kollu, nistednuk issegwi t-tieni parti ta' dan il-filmat.